B'kollox kien hemm 4 konsorzja, 3 minnhom kellhom involviment barrani ta' kumpaniji ġganti fil-kamp mediku bħal Hospital Building and Technology Skar u l-Gammo. Il-konsorzju ieħor li rebaħ il-kuntratt huwa ffurmat minn kumpaniji Maltin u mmexxi mill-kuntrattur Zaren Vassallo li fl-aħħar xhur ingħata wkoll il-kuntratt ta' miljuni kbar ta' euro biex jibni l-power station tal-BWSC. Il-kuntratt ingħata l-34 ta' Novembru u ħadd mill-offerenti l-oħra ma ġie infurmat bid-deċiżjoni tant l-One News huwa infurmat illi dawn kellhom isiru jafu minn fuq l-internet. Kuntratt li l-mod ta' kif ingħata jista' jmur kontra d-direttiva tal-Unjoni Ewropea dwar ir-rimedji li titlob għal rimedju veloċi u effettiv lil min iħossu li ġie żvantaġġjat. Xi ħaġa li dwarha l-Kummissjoni Ewropea qed thedded li tieħu azzjoni kontra l-Gvern Malti fil-Qorti Ewropea. Sa dan it-tant kuntratturi li tkellmu mal-ġurnal Malta Today qalu li dawn l-aħħar avvenimenti huma turija ta' kemm huwa ħela ta' ħin u ħela ta' flus li toqgħod tapplika l-kuntratti tal-Gvern. Dawn qalu li l-mod ta' kif rebaħ il-kuntratt Zaren Vassallo huwa sospettuż u diffiċli ħafna biex tifhmu. Huwa stmat li kull kumpanija li tixħed offerta ta' dan it-tip tonfoq mal-100,000 euro fi spejjeż u ħin, apparti 60,000 euro oħra jekk tkun trid tappella mid-deċiżjoni.